Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fi Pjazza Teatru Rjal se jittella l-konċert Notte Napoletana, ċelebrazzjoni vibranti ta' kanzunetti napolitani bis-sem tal-Malta Concert Orchestra. Fil-lukan ta' Hilton, l-Orchestra Philharmonica ta' Malta se tkun qed tittella kunċert mużika ċinematika l-isem Tango Tales and American Dreams. Ġimgħa wara, l-istess Orchestra Philharmonica ta' Malta se tkun qed tippreżenta il-Violin Concerto ta' Beethoven flimkien ma' xogħlijiet ta' kompożituri oħrajn. Żewġ kunċerti mill-isbaħ se jittellaw f'Għaxaq ta' is-sajf fis-sem tal-artisti internazzjonali Zucchero u Gypsy waqt l-Għaxaq Music Festival.